Finanzjament ta' madwar 700,000 euro l-perjodu ta' 3 snin, il-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali jissiġilla ftehim soċjali ieħor mas-SOS Malta biex permezz tas-servizz kellimni.com jagħti appoġġ online fuq bażi personali. Minn dan is-servizz jibbenefikaw persuni li jaffaċċjaw esklużjoni soċjali, abbuż, negliġenza, diffikultajiet psikoloġiċi jew li jkunu fi bżonn ta' sapport emozjonali u morali. Claudia Taylor-East minn SOS Malta qalet li kull ma jmur dan is-servizz qed jikber u jintuża minn aktar nies. Is-servizz huwa qed jikber, qed naraw ukoll li kulħadd qed jagħmel l-użu tal-internet ħafna iżjed, allura l-importanza ta' das-servizz nazzjonali ta' kellimni.com se jkollu pedament sod issa għal daw it-3 snin. Il-Ministru Michael Falzon qal li se jkunu qed jingħataw ukoll 600 siegħa ta' servizz ta' counselling online. Il-Ministru Falzon qal li fl-aħħar ġimgħat ġie nnutat il-bżonn li tingħata assistenza kontinwa lil dawk li għaddejjin minn problemi psikoloġiċi jew inkella minn mumenti ta' solitudni. Għalhekk ġie estis ukoll il-helpline 1772 li tant intuża tajjeb waqt il-pandemija tal-COVID-19. Llum il-Gvern għandu 47 ftehim ma' 47 NGO. U ftehim li juri li kemm nistgħu nikkoperaw ma' xulxin fil-qasam soċjali u hemm post għal kulħadd. Kulħadd kollha kemm aħna ngħidmen li għandna dover li ntejbu s-soċjetà Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.